5 persuni oħra fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna. Fl-aħħar sigħat saru 1670 test, bi 15-il persuna rriżultaw fil-pożittiv għal dan il-virus. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci qalet li 113 il-każ huma attivi. F'aktar minn xarej l-awtoritajiet tas-saħħa f'pajjiżna għamlu 54,866 test. Minnhom sa issa rriżultaw 584 persuna infettata. Minnhom 465 persuna fiequ mill-virus. Hekk kif nhar il-ġimgħa se jerġgħu jiftħu ristoranti u ħwienet ta' żbuħija fost oħrajn, il-Professur Gauci appellat sabiex kulħadd isegwi l-protokolli. Bħalissa li qegħdin fil-fażi ta' tranzizzjoni. U minn hawnhekk bħalma smajtu l-appell tiegħi huwa wkoll li aħna qegħdin nagħmlu rilaxx ta' ċertu miżuri, però importanti ħafna li aħna naraw li dawk il-miżuri li huma marbutin ma' mezzi ta' mitigazzjoni jridu jiġu osservati minn kulħadd. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li meta wieħed isegwi l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa inkunu nistgħu nkomplu bil-ħajja tagħna f'normalità ġdida. U bekk aħna nkunu nistgħu nibqgħu mixjin f'din is-sitwazzjoni fejn bil-mod il-mod dan il-virus nafu li qed magħna, però aħna nkunu nistgħu nibqgħu naddattaw il-ħajja tagħna f'normal li huwa ġdid u kif nistgħu nkomplu għaddejjin bil-ġurnata ta' kuljum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.